Kull borza dem tgħin 3 persuni. Jekk matul ħajtek ta' 60 borza dem tkun ent 180 persuna. U Grace Zara rnexxiela tagħmel propju dan, matul ħajjeta għenet 180 persuna. Salvat 180 persuna li mingħajr id-donazzjonijiet tad-dem kienu jsofru komplikazzjonijiet f'saħħithom jew saħansitra qar. Għal Grace minn ħażabbar l-Istrina 2014 se tibqa' ġurnata memorabbli hekk kif tat 60 donazzjoni ta' borża tad-dem f'ħajjitha. Iltqajna magħha waqt li kienet qed tagħti d-dem. Ili nagħti minn 1987 peress li smajt appell fuq il-radio u kienet l-għada tal-festa u flok murċalata ġejt hawnhekk. Taddi wkoll il-messaġġ tagħha lil dawk li forsi jibżgħu jagħmlu l-ewwel pass u jagħtu d-dem. Jien nagħmel kuraġġ il ħadd ieħor biex ikun jista' jagħti d-dem. Kull ma tħossna qatt nigiża tal-abra biss, però mhux ħadd żgur. U fid-dawl ta' din l-okkażjoni tkellimna ma' waħda mill-ħaddiema taċ-ċentru, Caroline Farrugia. Għalin okkażjoni speċjali. L-ewwel ħaġa l-Istrina bħalma qalet Grace ukoll nixtieq ngħid li vera bil-flus taħdem però mingħajr dem il-pazjenti ma jgħixux. Plus hekk Grace bħala mara rnexxielha tagħti 60 borża. Hija naqra mhux daqshekk komuni fin-nisa, ħabba tqala, ħabba affarijiet ta' martu hekk. Imma Grace ma waqfitx hawn u bl-għajnuna tal-sponsors saħansitra ħolqot ukoll bookmarks li qasmet lil dawk li kienu fiċ-ċentru tal-loti tad-dem.